mħabba li qatt minni min sijin. Iżda naftatni ħafna iżjed minn dak illi minna lajt, għaliex naf bis-saħħa tagħha m'ommijieti l-oħra iltqajt. Kienet bil-penna l-mitni li l-għanozzab tini jom, li mis-sema tigwidani li l-għanfaħar dan il-fom. Mux bis li edha tħares li l-wkoll ta' til-qawit, dik li insejja ħarti id-dilet minn Tlett Ommijiet. U nisqar ninsab furija li għandi Tlett Ommijiet, minnhom ħadd l-aħjar eżempju ta' ħajjithom u ġrajiet, lilhom jiena nagħti ma' kemm bil-kliem u kemm bil-fatt, għax jagħmluni li dik jiena wirthom jien ma niġħad l-om li tatni smil sini dal-pajis tal-identità u l-kultura verħin ħadda post l-Ewropa sem f'umanità. L-om li welditni li taqadna li Tlett Ommijiet flimkien biex inkunu ħaġa waħda fil-familja fit-twemmin fl-irsin. U nisqar ninsab furija li għandi Tlett Ommijiet, minnhom ħadd l-aħjar eżempju ta' ħajjithom u ġrajiet, lilhom jiena nagħti ma' kemm bil-kliem u kemm bil-fatt, għax jagħmluni li dik jiena wirthom jien ma niġħad ma niġħad.